Eluf wieġbu għas-sejħa għal-mixja favur il-ħajja f'mixja organizzata mill-Fondazzjoni Life Network flimkien ma' Doctors for Life u IC Life tkellmu ukoll numru ta' kelliema preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif ukoll deputati u uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Laqdiet fil-messaġġ tagħhom qalu l-elementi preżentati mill-Gvern jiftħu tieqa l-introduzzjoni tal-abort f'Malta. Fit-tmiem il-mixja Marija Formosa, membru fl-Aqda IC Life, appellat biex vera tkun imħarsa tarbija fil-ġuf l-om u kif ukoll il-mediku. Hija qalet li żgħażagħ qed jiġġieldu dil-emenda għax it-tarbija għandha drittejx. L-imħallef emeritu Giovanni Bonello qal li liġi diġà tħares it-tobba u lill-om u fl-aħħar snin ħadd qatt ma ġie persegwitat l-ebda om jew l-ebda tabib li minħabba diffikultajiet fis-saħħa kellhom itemmu ħajjet it-tarbija. Nikola Mikallef Stafraġ, tabiba u membru fl-Aqda Doctors for Life, qalet li bħala tabiba ħalfet li salva l-ħajjiet u mhux toqtolhom. Hija qalet li qudiema meta jkollha marat ila jkollha żewġ pazjenti u mhux waħda biss. Hija fakret li t-tobba dejjem jagħtu priorità l-om tant li f'Malta inna fuq minn 20 sena ma jkollna om li mietet matul it-tqala. Carol Nolan, membru parlamentari fir-Repubblika tal-Irlanda, qalet li l-gvern f'pajjiżha kien wieħed li permezz ta' liġi simili l-abort ma jidħolx fil-pajjiż ma dan ukollu hija konfermat li din il-liġi verament iddaħħal l-abort. Veronika Bartolo, pedjatra, qalet li l-ħajja tibda bl-ewwel ċellola u jekk hemm ħajja umana din għandha tingħata ċans tikber u tiżviluppa. Hija qalet li hija flimkien ma' ħafna oħra jirrappreżentaw viżjoni feminista li hija tassew favur il-ħajja. George Buttigieg, konsulent tal-ġinekoloġija, qal li t-tobba dejjem kellhom l-obbligu li jsalvaw il-ħajja bil-ħajja tal-om tingħata il-priorità assoluta. Tonio Borg, kummissarju Ewropew għas-saħħa, qal li din il-liġi se tkun qed iddaħħal l-abort f'pajjiżna u appella lill-Gvern biex jagħti widen il dawk il-mijiet ta' esperti u anki tal-poplu Malti u Awċi li ħarġu kontra din l-emenda. Miriam Xiberras, tabiba u chairperson tal-Life Network Foundation, saqsiet għaliex il-Gvern irid idaħħal din il-liġi b'daqshekk aġla fil-waqt li qalet li l-emenda hija runway bib miftuħ għall-abort. Intant, Net News tkellem ukoll ma' qatt ta' persuni li kienu parti mill-eluf li attendew għal din id-dimostrazzjoni favur il-ħajja fejn il-kol tennew li ma jaqblux ma' din l-emenda proposta minn Robert Abela. Għal xiex tinsabu għawek illum? Qegħdin 100% pro-life, ġifieri u kompletament kontra l-qtil ta' trabi fil-ġuf, under any circumstance, no matter what, and no excuses. Għax naħseb li hu tajjeb li turi l-opinjoni tiegħek għal dak li inti taħseb li hu tajjeb u finalment biex nipproteġġu dak li aħna nemnu, dak li xjenza tgħid li hija l-ħajja. Il-ħajja mill-bidu sal-aħħar, qatt m'għandha għandek tmissa l-ħajja. Għax I believe in life. Il-ħajja prezzjużu mill-ewwel mument tal-ħajja. Jiena mill-ultrasound tal-babies qatt ma kellna mara li kienet kompromessa f'ħajjita, all right, u għażlu salvaw it-tarbija minflok il-mara. This is a big lie. Ninsabaw għax jiena kontra l-abort, nemmen li kull ħajja għandha tiġi protetta. Bażikament huwa sempliċi li l-abort inti qed toqtol fetu, qed toqtol bniedem. Jiena xjentista u inti meta il-bajda tintaqma l-isperma qed tagħmel DNA ġdid, qed tagħmel bniedem ġdid. Allura għaliex jiġu noqtluh dar bniedem? Dak li għandi ngħid jiena. Ma l-emenda kif proposta ġifieri intom ma taqblux? Le, għaliex jiena pereżempju jiena forsi inqabad ilha nibża. Ansjuża, bniedma ansjuża jiena, allura mmur noqtlu il-baby dak il-ħin li jiena insir naf, iva forsi tiġini f'moħħi, imma ma jfissirx li huwa tajjeb għax inti qed tieħu vantaġġ mill-mart mentali ta' bniedem li f'dak il-ħin huwa beża'. Allura dak mhuwiex raġuni biex toqgħod. Aħna żgħażagħ dejjem isibna fuq ta' quddiem biex nindefendu ħafna drittijiet u lilna ħassibna wkoll fuq ta' quddiem biex nindefendu dritt fundamentali tal-ħajja. Illi tagħmel ħafna iktar sens illi minflok inti tneħħi l-ħajja tat-tarbija toffri iktar support lill-om. Għal xiex tinsab hawnhekk? Ħabba l-abort għax ma rridux l-abort jidħol f'pajjiżna. Għall-ebda raġuni l-abort m'għandu jidħol f'Malta. Għax assolutament ma naqbilx mal-emenda korrenti li għaddejja fil-pajjiż bħalissa. Ġejna nagħtu vuċi minn m'għandux. Nemmen li huwa abort u qed jipprova minflok nidħlu mill-bib nidħlu mit-tieqa. Nista' nieqafhem u naħseb kulħadd jifhem x'għandi ngħid.
matul iż-żmien tiegħi f'IC Life indunajna li hemm ħafna żgħażagħ li huma favur il-ħajja ma jibżgħu jitkellmu, allura qegħu biex nagħti kuraġġ lil kulħadd biex nissapportjaw lill-omm lit-tarbija fil-ġus u lill-tarbija fil-ġuf u t-tobba li jgħinu jibqgħu isalvaw lil kulħadd fl-aħħar mill-aħħar. Jiena ninsab hawnhekk għall-falsità ta' min ipproponi din il-proposta u li qed jgħid li mhux jintroduċi l-abort. Nixtiequ ngħaddu messaġġ li tiġi rivista u dejjem ovvjament inżommu l-moral prinċipju tal-ħajja f'moħħna. James Aronellu, Net News.